Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja, Farrugia Portelli, tnediet l-Istrateġija Nazzjonali dwar id-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità għas-snin 2021 sal-2030. Bit-tema Libertà Li Tgħix, din l-istrateġija għandha l-għan li tipprovdi direzzjoni għas-settur Malti tad-diżabilità għas-snin li ġejjin. Imsejsa fuq tlettax-il objettiv u 63 azzjoni, din l-istrateġija tnediet wara proċess ta' konsultazzjoni li fih instemaw l-opinjonijiet ta' dawk kollha involuti fis-settur, fosthom persuni b'diżabilità infushom u qrabathom. Kull azzjoni għandha żmien stipulat sa meta trid tkun implementata. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru, Matthew Vella, qal li din l-istrateġija se tkompli tiffaċilita l-aċċessibilità u tissimplifika l-proċessi għal persuni b'diżabilità. Din l-istrateġija se nkunu qegħdin naraw li verament il-persuni b'diżabilità ikunu fiċ-ċentru kemm huma kif ukoll il-qraba tagħhom. Qed nagħmlu dan għaliex vera nemmnu li l-persuni b'diżabilità jixraqilhom kwalità ta' ħajja tajba. Fost is-setturi li qed jingħataw importanza f'din l-istrateġija hemm dawk tas-saħħa, l-edukazzjoni u x-xogħol. Se nkunu qegħdin naraw biex kun hemm aktar taħriġ lill-stakeholders differenti fosthom il-professjonisti biex meta ikunu qed jaħdmu ma' persuni b'diżabilità ikunu jistgħu jifhmu aktar il-kundizzjoni tagħhom biex bekk is-servizz mogħti ikun issimplifikat u jkun servizz li qed jilħaq il-bżonnijiet tagħhom. Il-Ministru għall-Inklużjoni Farrugia Portelli spjegat li dan id-dokument mhux biss jirrappreżenta l-kumpass soċjali ta' dan il-pajjiż, imma jagħti direzzjoni ċara ta' x'għandhom ikunu l-pedamenti li kull ċittadin għandu jibni fuqhom. Qalet ukoll li l-istrateġija tpoġġi responsabbiltà fuq kulħadd għaliex biex tirnexxi hemm bżonn il-ħidma ta' kull individwu, kull familja u kull post tax-xogħol. Din hija wegħda oħra elettorali li l-Gvern jagħti twettaq u qed jibgħat messaġġ b'saħħtu ta' nazzjon magħqud li għandu qudiemu 13 objettiv u 63 azzjoni. Nħarsu l qudiem milli f'dawn id-9 snin il-ġejjin dawn l-azzjonijiet kollha jkunu implementati.